Nixtiequ nafżawkom li l-quddiesa tas-Sibt li ġej, 13 ta' Diċembru, se tkun fid-9 ta' filgħodu minflok fil-ħin tas-soltu, wara tkompli x-xandira taċ-ċelebrazzjonijiet ta' Jum ir-Repubblika. Isem tal-Missier, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Merħba bikom intom il-koll li tinsabu kollegati magħna qed taraw permezz tal-medja tal-mezzi kollha tal-komunikazzjoni soċjali din ix-xandira. Nitolbu l-mulej li jaffrinna mill-ħtijiet tagħna nkun nistgħu niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt taħtinna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Anqal il-fema tagħna mulej biex inħejju triq l-ibnek il-waħdini ħalli bil-miġja tiegħu fostna jistħoqilna naqduk b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Jiena l-mulej Alla tiegħek, inwiżnek minn idek il-leminija u ngħidlek, tibżax jien l-għajnuna tiegħek. Tibżax Ġakob, daqsxejn dudu tal-art. Intom bnedmin ta' Iżrael, jien l-għajnuna tiegħek, oraklu tal-mulej. Il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael. Arani, jien se nagħmel minnek romblu ta' dris ġdid, jaqta' u kollu snien. Inti tidres il-muntanji u tfarrakhom, u l-għoljiet tagħmilhom tfief. Inti tderrihom u r-riħ ġorrom, u r-riefnu jxerridhom. Imbagħad inti tifraħ fil-mulej u tiftaħar bil-qaddis ta' Iżrael. Il-foqra u l-imsejknin ifittxu l-ilma u ma jsibux. Il-sienhom niexef bil-għaġġ. Jiena il-mulej nismagħhom, jien Alla ta' Iżrael ma ninsihomx. Xmajjar ta' ilma mfawwar fuq għoljiet erja u għejjun f'nofs il-widien. Nibdel id-deżert fadira ilma u l-art nixfa fejjun ta' ilma. Inxettel iċ-ċedri fid-deżert, il-gazzi u r-riħan u s-siġar taż-żebbuġ. Intella ċipress fix-xari u magħhom id-dolfu l-bux. Biex hekk jaraw u jarfu, jaħsbu u jifhmu wkoll li jid il-mulej għamlet dan u l-qaddis ta' Iżrael ħalqu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Assal minn wieġbu il-mulej twajjeb u ħanin. Il-mulej twajjeb u ħanin. Ħankabrek Alla tiegħi sultan, u mbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Flimkien, il-mulej twajjeb u ħanin. Kull ma għamilt irodrok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek iġandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Flimkien, il-mulej twajjeb u ħanin.
biex jarfu lill-bnedmin il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna żminijiet kollha minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek flimkien il-mulej twajjeb u ħanin. Attru smewwiet mill-oli u jraxxax isħab il-ġustizzja, tinfetaħ l-art u tinbet is-salvazzjoni. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Għani mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-folla: tassew ngħidilkom li fost uliet in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista. U b'dana kollu li żar wieħed fis-salta ta' smewwiet u akbar minnu. Minn żmien Ġwanni l-Battista sal-lum, is-saltna ta' smewwiet il-bnedmin qegħdin jitħabtu bi-sħiħ għaliha u dawk li jitħabtu bi-sħiħ jaħtfuha. Għax il-profeti kollha u wkoll il-liġi ħabbru sa żmien Ġwanni u jekk tridu temnuni, dan huwa Elija li għandu jiġi. Min għandu idnejn ħajisma'. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. X'messaġġ sabiħ tatina jagħtuna dawn is-siltiet li għadna kemm smajna. Fl-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja, il-profeta kienet jikteb biex iqanqal il-qalb ta' dawk li jinsabu fl-eżilju, dawk li jinsabu trufnati il-bot minn pajjiżhom. U l-profeta iħeġġiġhom. Il-profeta jħeġġiġhom biex jarfu, jitqanqlu u jimtlew bit-tama u bil-ferħ ta' il-momenti sbieħ li ħajerġgħu lura f'pajjiżhom. Għandna dawn it-tixbiħat illi permezz tagħhom il-profeta Eżajja juri dak li aħna għalina huwa impossibbli, għal Alla huwa possibbli. Allura fid-deżert iġib l-ilma. Allura l-muntanji jitniżlu. Allura dak li għalina jidher diffikultà il-mulej għalih mhuwiex impossibbli. U dan huwa messaġġ qawwi għalina, messaġġ kbir ta' tama. Aħna ikonna momenti fejn qisu naqtaw qalbna, fejn naħsbu l-affarijiet ma jistgħux jinbidlu, fejn ma narawx triq tassew tajba. Jirrakkuntaw storja żgħira imma vera ta' li kellha bina kien imur jaħdem, kien żmien meta ma kienx hemm liġijiet fejn it-tfal ma setgħux jaħdmu, kien imur jipprova jaqla ftit flus ħalli jkun jista' jitgħallem il-mużika. U darba minnhom l-allim tiegħu qallu inti għal xejn toqgħod taħli il-ħin tistudja u flusek għax inti m'intix tajjeb għall-mużika. U ommi t-tifel ma qatax qalba, għamlet ħafna sagrifiċċji il għaliex emnet fit-tifel. U t-tifel tagħha kien Enrico Caruso. L-imbagħad naturalment sar wieħed mill-tenuri kbar tad-dinja.
fejn aħna nibqgħu sħaħ fil-fidi tagħna, hemmhekk naraw il-mirakli tagħna. Dan huwa l-ewwel messaġġ sabiħ illi jagħtina dan il-qari li smajna. U t-tieni wieħed mill-Vanġelu fejn naraw dak li jagħmel il-kobor ta' Ġwanni l-Battista u ċ-ċokon tiegħu imma fl-istess ħin il-kobor tiegħu. U intu koll u jien aħna għandna ukoll il-faqar tagħna, għandna il-limiti tagħna. Però in-naqra li aħna nistgħu nagħmlu mhux ħanbidlu d-dinja bih, imma ħanatu kontribut permezz tiegħu biex id-dinja tkun aħjar. Fid-dinja f'dak li ma ngħixu fih fid-ħajja tagħna ta' kuljum, fil-messaġġ li nwasslu, fil-kelma sabiħa li ngħidu, fl-inkoraġġiment li aħna nagħtu lin-nies ta' madwarna, liż-żgħażagħ, it-tfal, il-dawk kollha li aħna il-mulej laqgħna magħhom dik il-kelma ta' inkoraġġiment u li permezz tagħha indewqu it-tajjeb il-messaġġ ta' ferħ u l-messaġġ ta' tama li l-mulej inissel fina u jkabbar fina fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jalla dak ikun messaġġ, kontribut sabiħ illi permezz tiegħu aħna iva dik il-farka, dik in-naqra li aħna nistgħu nagħtu u li permezz tagħha nagħtu l-kontribut tagħna għat-tibdil fid-dinja. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Issa resqu tal-bit tagħna lill-mulej fil-waqt li nistennew il-miġja tal-mulej tagħna Ġesu Kristu, nitolbu l-Missier biex juri magħna l-ħina tiegħu u jagħtina s-salvazzjoni. Nitolbu biex il-Knisja ma tibżax ix-xandar bil-kuraġġ il-miġja tas-saltna tiegħek fid-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex il-gvernijiet jaħdmu għal veru ġid komuni tal-bnedmin afdati f'idejhom u jikkollaboraw biex id-dinja kollha tgħix fis-sigurtà u l-paċi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex iż-żgħażagħ ikunu xhieda kuraġġużi tal-valuri awtentiċi tal-Vanġelu fl-ambjenti tax-xogħol, tal-kultura u tad-divertiment nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex aħna nieħdu b'impenn kuraġġuż id-dmir tagħna li nxerdu fis-saltna tiegħek fost ħutna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li talbuna biex nitolbu għalihom biex il-mulejja tihom dak kolli għandhom bżonn bħalissa u għall-morda tagħna biex isibu min jgħinhom u jaqaf magħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal dawk li l-mulej qed isejjaħ għalih biex iħadnu l-ħajja saċerdotali u reliġjuża biex b'kuraġġ jgħidulu iva nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej il-qawwa li nkunu profeti tal-miġja tas-saltna tiegħek biex naħtfu l-kelma tiegħek lis-salvana u nevanġelizzaw il-minu bilanċ għal verità u l-ħelsien. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu
għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qed nagħmlulek għal ġid li inti nnifsek tajtna u għamel il-qima li natuk bihom fuq l-art ħejjejna l-frott tal-fidwa li inta tina fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li ntħejjejt minn qabel fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qed nisru għalih u nistennew bit-tama għax inti stess wettunna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli maqtajja kollha tal-eżerċ tas-sema ntennu lin-nur tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għedha. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, birek min ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati għal ħobs ratti l-ħajr qasam. Tar id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara dik laħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu biex jorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li bqal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra x'oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxedda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Arċisqof tagħna Charles, Isqof ġewlet jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajta dejjem, fl-imkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri, ma' San Ġorġ Preka u ma' qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħru kun sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew it-tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna u l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu laqda li intrid fejn tidgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem u magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tingħal paċi. Dan u l-ħaruf talla dan u dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun fejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej l-misterja li jom inġbarna, ikunu taġġita lina, għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixi tagħna fost dak kollu li għaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, Miegħek ukoll. berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispirtu Santu Amen. imbirku l-mulej. Inroddu ħajl lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li l-Qudiesa tas-Sibt li ġej, 13 ta' Diċembru, se tkun fid-9 ta' filgħodu minflok fil-ħin tas-soltu. Wara tkompli x-xandira taċ-ċelebrazzjonijiet ta' Jum ir-Repubblika. F'isem tal-Missierju tal-Liben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tab tagħna nesejn waqaf magħna,
Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-tana Ġesu li twiltarin u tkun b'nidem bħalna. O Ġesu tijaj aħfrinna d-nubitna, ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollu speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. L-ewwel misterju minn tal-ferm tal-Anġlu Gabriel ħabbar sitna Marija li kellha tkun Alla. Missirna li inti f'smewit jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull trid int kif fis-sema jekk fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-intijomna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilitani li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tijaj aħfrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Tieni misterju minn tal-feħ ta' Sitna Marija Marit iż-Żul qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek kull trid int kif fis-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Slimarik Marija, bil-grazzja mni għal-mdejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis
fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Gloria l-Missi Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana ġesu li t-wiretarin tkun bniedem bħanna. O ġesu tijaj għaffrinna d-nubitna ħlisna minna tal-infern, u l-ġenna l-ruħ kolla, speċjalment il-dawk l aktar għandhom bżon taħna tijak. Tiret misterju inta d-dawn ta' s-sjuni ta' Kristu ħabbar s-saltna talla u sejjaħ il-kulħat għall-indima. Missirna li inti smawiti tqaddas ismek, tiġi salt natek kull tritin kif is-semek da fl-ard. Hobs nata kull jum atina l-lum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħanix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Gloria l-Missi Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-tana ġesu li t-wirtarina tukun bididem bħanna. O ġesu tijaj aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn data l-infern u l-ġena l-erbuħ kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħna tijak. Fil-raba misteri minn tad-dawn ta' s-sjur ta' Kristu tbiddel dim l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missina li inti bismewiti tqaddas ismek, tiġi salt natek kull tritint kif is-semek da fl-ard. Hobs nata kull jum atina l-lum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak
ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, berk il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, berk il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, berk il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, berk il-frott ta' ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-btana ġesu li t-wietarini tikun b'lidem bħanna. O Ġesu tijaj għafrinna d-nubitna. Eħlisna minnar tal-infern, u l-ġena l-erbu kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħna tijak. Fil-ħames misteru minn tad-dawl ta' Sjuntan Ġustu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti smewiti tqaddes ismek tiġi salt natek kull tritint kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, imberk il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, imberk il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, imberk il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, imberk il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, imberk il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, imberk il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, imberk il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, imberk il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, imberk il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, imberk il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik li jek najtu xaħna turufnati li teva, jek itniedu aħna li nibku nofqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk lajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turuframent il-Ġesu frat-timbirek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missina li inti smewiti tqaddes ismek, tiġi salt natek, ikulli tritint kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek, imberkinti fost nisa, imberk il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena.
Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu ilqat tal-btana, Kristu ilqa talb tagħna, bis-siret Alla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità mqazza Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja Talla, itlob għalina, xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, xebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Għaruf tala li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, għaruf tala li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, għaruf tala li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, tlopalina għaddisom malla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatrinna għaddijatijak mulej għalla ntolbuk li għawdu dejjem l-saxħa firħu l-ġisem, u bl-interċessjoni tal-mqadsa u glorjuża Marija dejjem verġni, kun maħlusim id-dwejaq tissa, u ngawdu l-ena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba il-San Mikil, Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-safa, tas-sema, idfa bil-qawwa Alla. Fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Tirrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom il-qaddis protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li qimu l-mistew tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk inħossu fina bla qiegħda dak li repitinna l-fidwa tiegħek.
int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom tal-Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha. Birek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Wom, birek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, birek għala flanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.